Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech għadu bla costings anke fuq proposti għal Għawdex. Dan ħareġ biċ-ċar f'dibattitu politiku fuq TVAM meta d-deputat u kandidat nazzjonalista fuq 13 il-distret Chris Sajt ħawatu ma kienx jaf dwar kemm se jiswew il-wedit li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista għall-Gżira Awċija. Evidentament skomdu qoddim il-fatt li r-rata ta' tkabbir tal-ekonomija f'Għawdex tisboq dik f'Malta Sajt baqa' negattiv. 9 snin m'għamel assolutament xejn. Minnaħa tiegħu il-kandidat Laburista Kristjan Zammit għalli n-nies jafu kif dak li l-Partit Laburista qed jipproponi se jwettqu. Il-Partit Laburista għandu track record ta' suċċess f'Għawdex f'dan l-aħħar 9 snin rajna tkabbir ekonomiku bla preċedent. Illum il-qatt f'Għawdex huwa prattikament ineżistenti, ix-xogħol f'Għawdex jiġri wara xejn, għad-differenza minn 9 snin ilu fejn kellek problemi kbar ta' brain drain u problemi kbar fejn jirrigwarda x-xogħol għax kellek rata ta' qatt li kienet allarmanti. Illum għall-Awċin Gvern Laburista jfisser sarħan il-moħħ u għaldaqstant naħseb illi se jerġgħu jikkonkorru bis-saħħa wara l-Gvern Laburista minn ftit jiem oħra biex jikkonfermaw ħalli jkollhom futur sabiħ, futur fis-sod.